Il-protesta biex Kemuna tkun tista' titgawda minn kulħadd spiċċat soġġetta għal dak li qed jissejjaħ sabotaġġ minkejja li l-attivisti ta' Moviment Graffiti wissew lill-awtoritajiet b'dak li kien se jiġri. Qed jieħdu l-kosta kollha mhux qed tarhom. Qed jieħdu l-kosta kollha li mhuwiex aċċettabbli. Il-protesta ta' Sibt filgħodu organizzata minn Graffiti kienet ilha ppjanata u kellha l-permessi kollha meħtieġa mill-liġi. Madankollu għal xi raġuni iż-żona fejn kienet ppjanata l-protesta ma tħallix vojta. Hija sintomatika ta' xi ħaġa ħafna iktar, hija sintomatika ta' sitwazzjoni insostenibbli li inħolqot hawnhekk fejn hawnhekk hawn ġen kbir, ġifri suppost ġenna tal-art inbidlet f'infern ta' skart, umbrellel u deck chairs. Mal-wasla tal-attivisti u l-membri tal-pubbliku li marru jipprotestaw kien diġà hemm ftit umbrellel u deck chairs. Madankollu malli bdew id-diskorsi tal-attivisti komplew jitqedu aktar umbrellel bis-sitwazzjoni teskala u bl-attivisti jinsistu li l-pulizija tneħħihom u tħalli żoni vojta kif kien miftiem. Persuni li bdew ikunu assertivi. Li daw jiġu ankallu qed nagħmlu qed jagħmlu apposta biex jieħdu l-ispazju u ġabu n-nies apposta biex jokkupaw id-deċert. Wara battibek bejn l-attivisti u l-pulizija li min-naħa tagħhom bdew jgħidu li l-ftehim kien li l-umbrellel jitpoġġew malli l-attivisti jieħdu posthom u bl-attivisti jirribattu għal xi ħin tneħħew l-umbrellel li kienu ntramaw. L-attivisti ta' Graffiti insistew li din il-gżira li hija riserva naturali u wirt ta' kull ċittadin Malti u Awċi għandha tkun tista' titgawda minn kulħadd u m'għandix tkun ikkontrollata minn negozjanti. Firmata minn mijiet ta' nies biex tittieħed azzjoni kontra dawn l-operaturi. X'ġara il-petizzjoni waqgħet fuq widnej torox. Ma nistgħux nibqgħu sejrin hekk. Neħtieġu azzjoni urġenti mill-Gvern. Ma nistgħux nibqgħu nabbużaw minn natura anke hawn. Fl-aħħar post li fadlilna f'Malta fejn il-preżenza tal-bniedem għadha m'għamlitx ħerba. Ftit tal-ġimgħat ilu l-istess moviment kien mar fuq il-gżira u beda jżarma l-umbrellel u d-deck chairs fil-waqt li sejjaħ biex il-Gvern u l-Ministru tat-Turiżmu jieħdu l-azzjoni meħtieġa. Minn dakinhar ma sar tista' tgħid xejn bis-sitwazzjoni tibqa' li kienet u bil-Prim Ministru saħansitra jgħid li dwar Kemuna issa intlaħaq bilanċ. Moviment Graffiti wedu li se jibqgħu jiġġieldu għad-drittijiet tal-Maltin sakemm din is-sitwazzjoni tiġi riżolta. Aħna maħniex inħalluhom u għalhekk il-ġlieda ħadd kompli. Illum però urejna biċ-ċar il-ħafna nies li kienu hawnhekk li maħniex ħanaċċettawha u ħaniġġielduha sal-aħħar. Voċiferu daqs attivisti dwar din il-kwistjoni kien is-Sindku Laburista tal-Qala Għawdex Paul Buttigieg li anke hu sostna li se jibqa' jiġġieled biex Kemuna tingħata lura lin-nies. Waqt il-protesta uħud imbuttaw l-attivisti waqt li kienu qed jipprotestaw filwaqt li l-pubbliku kompla blajta tiegħu.